ħejju it-triq għall-mulej. Is-salib bi Kristu fuq. Ħabib, intħobb tbagħti, għax jien le. Inti tħobb tara oħrajn ibatu. Tħobb tara l-Alla tiegħek ibati fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Intħobb Alla li jħobb jarak tbagħti. Kemm ma jorokx ideh waqgħ il-biki tiegħu? Żgur li le. Aħna m'aħniex devoti tas-salib waħdu. Dak masokiżmu jew sadiżmu. Aħna devoti tal-kurċifiss tas-salib bi Kristu fuqu. Għax hu jagħmel id-differenza kollha. Alla mhux is-salib iħobb, imma l-fidwa li taslinna permezz tiegħu. Bis-salib waħdu naslu biss sal-ġimgħa l-kbira u l-qabar. Ġesu msallab naslu saħadti l-għajt u l-glorja. It-tbatija ma kienx parti mill-pjan tal-bidu ta' Alla l-bniedem. Kienu għadhom l-għażliet supervi u żbaljati tal-bniedem li daħlu t-tbatija, il-konfużjoni, il-firda, il-erda, il-mewt. Min idej ħareġ kollox tajjeb ħafna. Ġesu ġi jifdi t-tbatija u il-mewt li l-bniedem daħal bidejh. Li bent Alla ma kellux għalfej jiġu fostna biex jifdina. Iktar u iktar ma kellux għalfejn ibati. Sempliċi xewqa tiegħu quddiem il-Missier kien ikollha valur infinit. Kienet tkun biżejjed biex tifdina. Imma ma ridx is-sogra li di xewqa ma jħossuhiex u ma nifmuhiex biżejjed. Allura resaq l-aktar possibbli lejna. Sar wieħed minna f'kollox bħalna barra mid-dnub. Daħal fl-ingranaġġ uman li prodiċejna aħna li biex infiqu irridu naddu minn proċess ta' tbatija. Wera l-akbar solidarjetà magħna fit-tbatija tagħna biex ma naqtawx qalbna mit-tbatija li tifdi u tfejjaq. Anzi, kienu li tagħli tbatija il-forza li tifdi u tfejjaq. Meta niżel fil-Ġordan biex jitammet, jiġifieri biex jinkesa kompletament bl-ilma, Ġesu qaddess l-ilma u taħ il-qawwa li jibda jqaddess lilna fil-mammudija tagħna. Bl-istess mod fil-passjoni tiegħu li hu sejħilha wkoll mammudija oħra, hu inkesa kompletament bit-tbatija u l-mewt. U b'hekk tom il-qawwa li jifdu u jqazzu lilna meta nerfawhom warajh bl-istil tiegħu. L-istorja ma tiqafx fuq il-Kalvarju, tkompli sal-qabar vojt. Fil-fija Sagra, ċoe triq qaddisa ta' tbajtijiet tiegħu, u li sejjaħ lilu n-nifsu triq, qed iħejji triq għalina. It-triq ta' tbatija li ma twassalx għad-disperazzjoni u qerda, imma l-tama fejn qanu hawnhekk. Nimxu hawn miegħu fir-riflessjoni, fil-persważjoni li din triq ma twassalx sa qabar is-siġillat għal dejjem, imma l-wieħed li fih jiġi ċelebrat it-tridu siket ta' qabel il-festa l-kbira. F'dik il-festa hu qatt jixxotta kull dema minn għajnejna. Ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu u jagħmlilna mejda bikel fin. U bimbejjed fini. Lejt ma baqalux wisq. Kuraġġ, ħabib. Tis-sogra ma tigranfax ma Ġesu. Ejna, mulej, biex bħala l-poplu tiegħek inħejjulek it-triq, il-vija Sagra, it-triq qaddisa li twaslek għand il-bnedmin kollha li tant għandna bżonn kuraġġ u tama fit-tbatijiet diversi tagħna. Miegħek imbagħtu wkoll, mulej, u nibku. Imma nirbħu żgur. Grazzi bil-quddiem ta' kollox. Nadurawk o Ġesu u mberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna.